U grazzi tal-istedina qabel xejn. Għalkemm hemm bżonn ta' introduzzjoni, l-ewwel isu 5 minuti 10 se jkunu introduzzjoni. Mhux daqstant dwari, daqskemm dwar parti mill-ħidma li jien involut fiha sew bħalissa kif ukoll għal dawn l-aħħar snin. L-aħjar ħaġa li nagħmel hija li nibda billi nagħti kuntest żgħir dwar din l-idea ta' l-istejjer orali. Is-slides huma bl-Ingliż u se nitkellem bil-Malti. Naħseb li hekk aċċettabbli għal kulħadd, jiġifieri tkunu tistgħu issegwu x'qiegħed jingħad. U se nibda b'xi ħaġa forsi xi ftit mhux tas-soltu meta tarawha hawnhekk fuq l-iskrin tagħkom speċjalment, l-iskrin tagħna llum. Din hija l-qoxra tal-manifest elettorali tal-Partit Laburista qabel btela fil-gvern fl-amministrazzjoni attwali. U x'inhi r-raġuni illi qed nuri dan il-manifest jien? Għal-fatt illi dan huwa manifest illi fejn tidħol din il-ħaġa ta' l-istejjer orali huwa verament storiku. U r-raġuni hija f'taqsima 13 tiegħu da għall-ewwel darba f'manifest elettorali ta' partit, kwalunkwa partit f'Malta, fit-taqsima 13 kif qed ngħidu dwar l-art, il-kultura u l-kreattività, wieħed mill-bullet points illi hemm fuq il-qoxra ta' din it-taqsima hija illi huwa dal-kliem li ħajitwaqqaf arkivju tal-istorja orali. U di qiegħda ġifieri f'manifest elettorali ta' partit illi issa huwa fil-gvern. Dal-istess manifest elettorali fit-taqsima tal-wirt nazzjonali fih iktar minn weda elettorali waħda dwar dan is-suġġett. Pereżempju, il-weda numru 31 tajt illi se nikkonsolidaw il-Biblioteka Nazzjonali u l-Arkivi Nazzjonali li huma parti mill-memorja storika u kollettiva ta' pajjiżna, ninkludu wkoll l-arkivi audiovisivi u ritratti fosthom tax-xandir pubbliku tad-Dipartiment tal-Informazzjoni u dipartimenti oħra tal-Gvern. Din nara jiena bħala miżura biex toħloq infrastruttura biex isir propju dak li hemm f'miżura f'weda numru 32. U l-weda numru 32 tajt li noħolqu arkivju tal-istorja orali bil-ħsieb li nibdew niddokumentaw il-memorja kollettiva li nifhmu li tinsab ukoll fl-istejjer u l-esperjenzi tan-nies komuni matul 20 ta' snin. Jiena għalija dan huwa ta' tkexkix, ġifieri li niftaħ manifest elettorali u nsib dal-affarijiet. Naturalment min jafni Adrian fil-bidu qal li m'hemmx bżonn nibda introduzzjoni, jaf li jiena jekk hemm xi ħaġa li żgur minix hija partiġan, għall-ebda partit jiena qatt ma kont partiġan f'ħajti u mhux beħsibni li nkun, aqqas barra ġifieri manifest elettorali bħal dan mingħand il-Partit Laburista. Imma dan għalija huwa straordinarju, dawn huma wedi straordinarji. U naħseb illi skont jien id-nies illi interessom dan is-suġġett ma rreaġixxewx b'mod xieraq għal dawn il-wedijiet naħseb jekk tippermettu li nużad il-kelma huma stupefaċenti ġifieri daw fis-sens illi dawn huma wedijiet enormi, enormi. Imma ħalli nikkalma. U nħalli din bħala introduzzjoni biss għas-suġġett ta' l-istejjer orali. Ma nixtieqhomx taħsbu illi l-istejjer orali u l-ġbir u żamma tagħhom huma xi ħaġa li hija biss tal-akkademiċi jew kif sejħilna politikanti ieħor il-kakkademiċi tal-bigilla, imma hija xi ħaġa pjuttost illi il-partit fil-gvern attwalment qed ipoġġi anke f'manifest elettorali tiegħu. Biex ngħidilkom anke x'sar min-naħa tal-gvern viżavi tal-anqas din l-aħħar weda elettorali li semmejtilkom dwar l-istejjer orali, fit-19 ta' Mejju ta' sentejn ilu ġie ffirmat ftehim ta' kollaborazzjoni bejn l-Università ta' Malta u l-Arkivi Nazzjonali. Hemmhekk qegħdin taraw l-Arkivista Nazzjonali u l-kollega tagħna l-Professur John Kirkop jiffirmaw dan il-ftehim fil-sala prinċipali illi hemm f'Santu Spiritu ir-Rabat fejn huwa maħżun
u minn fejn jopera mod prinċipali l-Arkivji Nazzjonali, u tajjeb li naraw fost affarijiet oħra illi fil-press release illi nħarġet propju dakinhar meta ġie firmat dan il-ftehim hemm spjegazzjoni ta' dan il-Public Memory Archive li jinkludi l-Oral History Center illi jmexxi l-Professur Kirkop fih dan l-Università ta' Malta u xi jagħmel hemmhekk x'inhuma l-oqsma ta' riċerka partikolari illi joperaw fih dan l-arkivju u dan iċ-ċentru fl-Università u fuq li ma livell se jikkoperaw u jikkollaboraw iż-żewġ entitajiet. Dina jekk tfittxuha fuq l-internet issibuha sew fis-sit elettroniku tal-Università kif ukoll fis-sit elettroniku tal-Arkivji Nazzjonali u anke tad-DOI. Dan huwa ritratt tad-DOI meħud minn Martin Attard li kien fotografu tad-DOI illi minn dakinhar law miet. U l-M3P wkoll kienet involuta biex anke żomm xi ftit tal-memorja tiegħu, ma dak huwa footnote u niddevjaw ġifieri b'mod ikraħ kif jagħmlu dawk in-nies li kont qed issemmi lil ewwel. Allura ħalli niġu biex wara dik l-introduzzjoni nerġa' nikkalm iktar milli diġà kont ikkalmajt wara li neħħejt l-affarijiet tal-manifest elettorali u nitkellmu ftit dwar l-M3P. Għattilkom dan kollu għal fatt li dawn l-affarijiet li semmejt huma affarijiet li għaddejjin f'pajjiżna mingħajr ma hemm involviment ta' l-M3P. Ġifieri il-manifest elettorali ma nkitibx bis-saħħa tal-M3P, nista' ngħidilkom ġifieri bla tlaqliq ta' xejn, u wisq anqas ma kien hemm l-involviment tal-Fondazzjoni M3P fil-ftehim li hemm bejn l-Università u l-Arkivji Nazzjonali dwar bl-istejħer orali minn tal-anqas kif iddiskrivejthomkom hawnhekk. Naf ċert li numru tajjeb minnkom forsi din hija l-ewwel darba li qegħdin tisimgħu bil-Fondazzjoni M3P u anke b'dan il-kunċett tal-M3P anke jekk forsi tistgħu timmaġinaw li teżisti fondazzjoni li hija reġistrata biex tħaddem dan kollu. Dan minn fejn beda? Dan beda minn paper akademika li ktibt jiena kemm jiġu issa madwar 8 snin ilu u mbagħad ippubblikaw għas-sena ta' wara f'ġurnal akademiku li huwa l-Journal of Music Technology and Education u fih jiena ktibt issa kieku jiena kont politiku u kelli partit politiku probabbilment kien ikun il-manifest elettorali tiegħi ta' x'nixtieq li nara u x'inħoss illi hemm bżonn li jkun hemm u jiena kont semmejta di Addressing the Need for a Collaborative Multimedia Database of Maltese Music. Tajjeb ngħid illi mill-ewwel jiena kontatt illi dan ix-xogħol għandu jinħadem fuq teknoloġija ta' wiki, l-istess teknoloġija li tintuża b'mod komuni ħafna għal Wikipedia u proġetti simili oħra. Għadt illi dan se jkun arkivju ħaj u apparti hekk ukoll diskutejt uħud bil-Malti problemi ngħidulhom, imma l-Ingliżi għandhom il-kelma sabiħa issues. Illi speċi jipprovaw ċeknuhom daw il-problemi biex ma jinħassux daqshekk kbar. Dwar id-drittijiet tal-proprjetà intellettwali, dwar kif issir il-preservazzjoni u msew f'dawk li huma policies u dawk li huma techniques, insomma, u l-infrastruttura teknika kollha illi tant hija problematika illi partit prinċipali f'dan il-pajjiż għażel anke li jpoġġiha fil-manifest elettorali tiegħu. Sena wara waqqafna il-Malta Music Memory Project illi huwa għalfejn ngħidu M3P, 3 emmijiet ta' Malta Music Memory, il-P ta' project, il-Foundation hija xi fondazzjoni reġistrata mal-Kunsill Malti għas-settur tal-volontarjat. U għadna li dan huwa oriġinarment sejjaħnilu bl-Ingliż a Collaborative Multimedia Database of Maltese Music and Associated Arts. Minn dak iż-żmien law mhux tal-li biddilna l-logo imma anke għamilna ftit irfinar f'dak illi verament qegħdin nagħmlu, fis-sens li għalkemm mill-ewwel aħna rajna li l-mużika qed nifhmuha b'mod miftuħ
għal kollox. U allura dejjem tkellimna anke dwar l-idea ta' associated arts. Rajna illi jekk aħna inħarsu lej il-medja flok il-mużika, sa nkunu qegħdin verament nattakkaw il-problema fejn teżisti. Il-problema ma teżistix fil-qasam tal-mużika, imma il-problema hija fil-qasam tal-medja f'sens miftuħ għal kollox. U flok proġett xi ħaġa li tibda u tispiċċa, proġett jibda jiġu allokati risorsi għalih u jispiċċaw jgħaddi, issa qegħdin nitkellmu dwar il-preservazzjoni. Bqajna xorta bħala M3P, bqajna xorta fondazzjoni u dan huwa l-mod kif evolvejna matul il-6-7 snin illi għaddew. Din l-idea ta' metodoloġija kollaborattiva hija fil-qofol ta' dak illi tagħmel il-Fondazzjoni M3P u il-mod kif dan isir huwa fuq kull livell. Bsew il-livell tekniku ġifieri ta' kif naħdmu, rari għandek persuna illi taħdem fuq materja partikolari mill-bidu sal-aħħar weħida, u anka il-mod ta' kif naħdmu flimkien bħala organizzazzjoni. Hawnhekk fuq din is-slide niżilt xi affarijiet illi kienu sew f'dak l-artiklu li der fil-Journal of Music Technology and Education fl-2009 kif ukoll illi anka tpoġġew fl-istatut tal-fondazzjoni meta kienet irreġistrata fl-2010. Naħseb fis-sens ta' dak illi se nkompli nitkellem dwaru issa illi wasalt lejn tmiem din l-introduzzjoni, naħseb hija din l-aħħar ħaġa li aħna infittxu tista' tgħid illi jkun hemm il-parteċipazzjoni imma mill-ġdid mhux il-parteċipazzjoni ta' persuna waħda imma il-parteċipazzjoni ta' netwerk ta' nies. U propju hawn il-tisħib tagħna biex ngħidulu hekk wiesa kemm wiesa u laxk kemm u laxk magħkom il-kollegi tagħna fl-Università ta' Malta ma' spazju kreattiv. L-idea hi li mhux jiena personali bħala Tony Sant naħdem biss ma' Adrian Grima, imma jien bin-netwerk tiegħi naħdem man-netwerk kollu kemm jista' jkun ta' Adrian, dik hija l-idea hawnhekk. Sfidi hemm diversi u din hija kelma li aħna għandna flok problema li ħafna drabi forsi hija bej problem u issue tiġi challenge fis-severità tagħha. Minix sa nidħol fihom kollha sa nidentifika biss dawk li huma relevanti għal suġġett veru proprja tagħna llum, ġifieri il-laqat wiċċ in wiċċ u iktar minn kollox l-intervisti illi jorbtu ma' l-istejjer orali. Kontrarju għal dak li jiġri ħafna drabi f'arkivi u f'dawn it-tip ta' postijiet illi jżommu kollezzjonijiet ta' jew oġġetti jew nkella memorji, il-kontributuri aħna ma narawhomx biss bħala depożituri. Ġifieri aħna ma jinteressanix biss li jiġi xi ħadd jgħidilna wara għandi dan l-ammont ta' zigarelli u issa għamel bihom dak li inti tħoss li għandu jsir biex dawn jiġu preservati għal posterità, imma aħna naraw kif naħdmu ma' dik il-persuna li jkollha dawk l-oġġetti li qegħdin jiġu għandna biex nifmu sew x'inhuma dawn l-oġġetti u x'inhi relazzjoni ta' din il-persuna ma' dawn l-oġġetti. Naħseb ħadd iktar minn 10 minuti, dik l-introduzzjoni. Tara xiġri ma tagħmilx introduzzjoni għajdri. Apparti ċajt. U allura issa li għaddejna mill-order u l-starter ngħaddu għal main course, li huwa fil-verità il-sensiela ta' attentati, ngħidilhom jien, illi għamilna fl-aħħar snin bħala M3P fuq il-ġbir u l-preservazzjoni ta' stejjer tal-fom. Bdejna propju sena wara it-twaqqif tal-fondazzjoni u konna għamilna attività fl-Arkivi Nazzjonali illi fiha stidinna lill-familja ta' Semi u Doringalja flimkien ma' tfal tagħhom u anka kuġina ta' tfal tagħhom u rrekordjajnihom b'mod
daqs li kieku se jintwerew fuq it-televiżjoni għalkemm qatt ma kien hemm l-intenzjoni u qatt ma ntwerew fuq it-televiżjoni dawn l-affarijiet. Jeżistu fuq l-Internet Archive, l-arkivju tal-Internet, hemmhekk hemm l-indirizz tiegħu huwa faċli ħafna li tiftakruh huwa archive.org. U jekk hemmhekk tiktbu Galja ma jitilgħu xi kwantità ta' affarijiet bħala Galja u waħda mill-ewwel 5 affarijiet li jitilgħulkom hija propju dan ir-recording u dan ħanorikom silta żgħira minnu issa biex tieħdu sens ta' xi provajna nagħmlu. Is-silta li se norikom hija propju ma' Semigalja. Semigalja dawk li jafuh jew nkella dawk li segwuh jew dawk li anke sempliċiment jafuh biss mill-bogħod jafu li huwa rari li tara jew tisma' intervisti miegħu. Huwa propju dwar hekk fej għażilt li nibda din is-silta illi għażilt li nrikom. Jiena li sewa ġbitni l-idea ta' donnik li għattinti, però jiena pereżempju biex nitkellem ħafna ma tantx inħobb nitkellem. Lejna li nafek ħajti kollha li u naf li inti bil-mużika tħobb titkellem, sem inti m'intix it-tip illi. Le sabiħa l-idea ħafna. Imma Doreen qaltilna ċertu affarijiet interessanti anka minn meta kontu żgħar. Illi forsi anka xtaqt nisma' lilek titkellem dwarhom, ġifieri qaltilna anka dwar meta ltqajtu x'naf jien kemm kienet żgħira u li intom kontu anka probabbli ltqajtu permezz tal-mużika u xejn probabbli. X'tiftakar imma minn dak iż-żmien inti? Niftakar ġifieri konna l-Istitut Kattoliku Furjana u kien hemm show u kienu kollha kien ħafna songs Taljani ħafna fuq Napolitani u hekk dal-affarijiet. U l-Doreen il-kollha kumpanjajthom jien barra l-Doreen. Għax Doreen ikkumpanjaw wieħed bil-kitarra kien. U kombinazzjoni mbagħad naf jien laqqasi, konna fejn xulxin. Naf jien laqqasi kien hemm dan. U mbagħad insomma minn hemm bejna l-għana. Intqajna u jien kont naħdem il-Feniċja dak iż-żmien. U nżilt isfel il-ballroom. U kombinazzjoni kienet hemmi, kienet fatkanta ma' Vini. U ntqajna, arġajna. Ġifieri kienet issa sul-issa ġurnata ta'. Terġa'? Ejja, issa ġurnata. Ġurnata l-ikbar ġurnata ta' ħajtek allura probabbilment. Doppja kienet. Doppja kienet. Mbagħad insomma għamilna dejt kien San Pawl niftakar, u San Pawl kienet San Pawl. U bejna mixin quddiem. Imma apparti l-ħajja privata li ma nista' nidħlu fiha kif qatt qabel, imma anke mużikalment, ġifieri mbagħad akkumpanjajta inti wara dakinhar. Akkumpanjajta. Le, żgur hija mbagħad wara iva. U anka kif sbajna. Imma mhux fix-show. Mhux fix-shows. Le, wara mbagħad ejja veru mbagħad żgur daqajt. Diversi drabi. Kemm il-darba żgur. Għax inti ġa kont diġà bdejt id-doq. Ftit ta' snin qabel u xejn. Kontilek id-doq. Kien il-doq, jien ikbar minnha minn Doreen. Appuntu, ġifieri x'kemm kontilek id-doq inti, se? Jiena bdejt indoq ta' l-ewwel ħallih l-istudju fil-bidu. Bdejt indoq ġifieri da meta kelli 20 years. 20 kien. Ejja, l-ewwel kont studjajt hawn Malta. Kont għand Maestru Manxem. U mbagħad wara xi klas snin erba' mort il-Konservatorju ta' Santa Ċeċilja studjajt hemm. U mbagħad iddeċidejt li ma nkomplix l-klassik qed tifhem u daqgħid mbagħad kelli f'moħħi qatt neqleb għal jazz. U peress li hawn Malta dak iż-żmien ma kien hawnx min jgħallem biex bħal Dominik pereżempju qed jgħallem il-jazz, ma dak iż-żmien ma kien hawnx. Ma kelli nsifer u mort l-Ingilterra. U kien hemm Paul Arnaud u ħadni f'kulleġġ u dana għamilt l-audition u l-audition kienet konsisti. Hekk pereżempju doqlu biċċa il-dak li s-sitt tal-kulleġġ, Ivan Myers kien jismu. Biex ma taħlix lu sa xejn jekk ma jkollokx il-fil ta' dak l-istil. Audition speech. Jgħidlek mur id-dar jew għamel xi ħaġa oħra. Jiena ġifieri. Ma qallekx mur id-dar lilek? Jew għamel xi ħaġa oħra? Le għalli tajjeb. Tajjeb ħafna, semmu, ġifieri irnexxi l-istorja. Għalli tajjeb, insomma mbagħad għamilt il-koraġġi, bdejt nixxi d-diski u nismagħhom u dan. U biddilt ismek? Kif? Biddilt ismek? Jew ġa kienu jgħidulek semmi dak. Ismi jiena kien Salvino jisimni. Appuntu, ġifieri ma meta kont iddoq il-klassiku. Salvino speċi. Però mbagħad meta insomma bdejt indoq hawn Malta fil-dana, fil-Feniċja u daqqet it-Tropikana, ħafna postijiet. U Sheraton għamilt Samigalja.
Għax l-istil speċi jmur Għax iktar. iktar Keshi u speċi bħala stage name aħjar. Aħjar naħseb jien. Imma kulħadd semmi mbagħad beda jsejjaħlek jew kienet hemm għandu jsejjaħlek salf. Għadhom jgħidu li sal-lum Sammy żgur minn dejjem. Le, ħadd ma baqa' jgħidlek salf, jiġifieri pereżempju. Bismi propja? Le, ma Sammy jgħidu li. Tajtilu, tittajt li kif tagħmel, ta' xina dom jgħidu li Tony, pereżempju, ma ngħidulhom jgħidu li Tony għal xejn. Din hija intervista ta' satejn, jiġifieri daqshekk bis-sena nurikom minnha. L-idea iktar minn kollox hemmhekk hemm diversi elementi li sa nittama li anka humu l-qudiem, iktar minn kollox għażilt propju dan il-klipp huwa parti mit-teknika ta' kif tinġabar l-istorja orali iktar minn kollox mingħand suġġett illi normalment ma jħobbx jitkellem. Huwa persuna li huwa notorju, jiġifieri, Sammy Gallia li u jgħidlek l-ewwel ħaġa li tgħidlu jgħidlek le jiena ma nitkellimx dwar dawn l-affarijiet. Però minna minn din l-intervista jew minn din is-sensiela. Jew minn din is-sensiela ta' intervisti mal-familja Gallia, għamilna diversi osservazzjonijiet konna bħala fondazzjoni. L-ewwel ħaġa li kien hemm bżonn anke fostna, inkluż jien, li oriġinarjament imħarreġ bħala xandar professjonali, ġifieri intervista mdorri sew nagħmilha, imma mhux daqstant intervista għal testimonjanza tal-fom li hija xi ħaġa differenti. Il-mod ta' kif imbagħad jinġabar it-tarif illi jkun ħareġ minn dik l-intervista. Hemmhekk pereżempju Sammy anka f'din is-silta ta' sew qasira li semmejtilkom, semmew diversi affarijiet illi forsi wieħed anka jista' jespandi fuqhom. Per eżempju, qiegħed isemmi wieħed mill-ewwel spettakli illi saru hemmhekk f'Nar San Pawl fl-Istitut Kattoliku. Fil-fatt issib illi dan kien spettaklu tas-sew kbir u l-Festa ta' San Pawl kienet qed tiġi ċelebrata b'mod kbir għax kien għadu immedjatament wara l-1960 meta insomma tafu iktar minni probabbilment dwar San Pawl. U semmew affarijiet oħra, il-Maltin fil-qasam tal-mużika li jistudjaw barra, eċetera, insomma, u hemm affarijiet oħra. U anka l-użu ta' social media networks bħal huwa Facebook u dan biex anka tiġbor materjali oħra. Ġifieri meta konna ħabbarna illi se nagħmlu din is-serata kien hemm min qal iva jiena niftakar dik il-ħaġa jew inkella jiena niftakar dik il-ħaġa l-oħra u kif iżżomm dawn l-affarijiet illi llum ibqa' ċert li 6 snin wara, 5 snin wara, huwa diffiċli ħafna li ssibhom minn fuq Facebook fejn kienu oriġinarjament. Is-sena ta' wara għażilna li nipprovaw li niffokaw aktar dak li qegħdin nagħmlu. Għadna li niffokaw forsi fuq nies li għandhom ċertu età jew kellha li saħħithom forsi jidher illi qiegħda tmajna niffokaw fuq materjal illi forsi mhuwiex daqstant popolari jew nkella li m'għandux dik it-tip ta' attenzjoni li għandu il-familja Gallia għandha ftit attenzjoni sew li ma mhux kull familja fil-mużika għandha dik it-tip ta' attenzjoni fuqha. U allura għażilna li niffukaw b'mod partikolari fuq 3 persuni u l-dinja tagħhom f'kollaborazzjoni li konna għamilna anka ma' l-Imcast illi kienet sensiela li konna qegħdin nittamaw anka li nuru partijiet minna fuq Television Malta baqgħet ma ntweriġ, jisimha niltaqgħu mal-artist. Fil-verità kienu saru 6 minnhom daw imma dawn huma 3 illi ħdimna fuqhom bħala fondazzjoni M3P. Il-tenur Pawlu Għaxa kien propju wieħed minnhom, l-ieħor kien il-klarinettista Fredi Mizzi u Eric il-Punk kif insibuh Eric Azzopardi kien it-tielet wieħed. Dawna konna ħdimna fuqhom 3 min-nies qed nara lil Noel Danastas hawnhekk kien iffoka b'mod partikolari fuq Pawlu Għaxa, jiena kont ħdimt ma' Fredi Mizzi flimkien ma' Charles Setigat u Michael Buġejja mill-Fondazzjoni M3P kien ħadem ukoll fuq Eric il-Punk. Ħanurikom silta minn x'għamilna konna ma' Paul Għaxa. Paul Għaxa
minn dakinhar law miet ukoll. U apparti hekk però il-xogħol ma' Polaxa kien interessanti għax inħadem b'mod differenti xi ftit mill-oħrajn. Li hemm komuni bejnietom kollha li għażilna li flok sempliċiment nitħattu magħhom, għażilna li nużaw numru ta' ritratti jew oġġetti, imma b'mod partikolari hawnhekk speċjalment li sfejta taraw ma' ritratti, u niġbru anke allura din l-istorja orali minn ma dan ir-ritratt. Ħafna drabi, pereżempju jiena kont qed nagħmel riċerka fl-aħħar snin dwar l-istorja ta' Rediffusion f'Malta, tmur anke inkluż l-Arkivi Nazzjonali ssib kwantità sabiħa ta' ritratti mill-kollezzjoni ta' dak li konna nafuh bħala Ziju Franz Side, u dawn kwantità kbira ta' ritratti li ma tafx min huma n-nies li hemm fir-ritratti. U allura il-ġbir ta' dak it-tarif ta' min huma n-nies illi hemm fir-ritratti jista' jsir anke permezz ta' din it-teknika partikolari. Ħalli nara jekk jirnexxilix. Din hija silta pjuttost itwal mill-oħra mhux wisq, imma hija maqsuma fi tnejn. Ġifieri l-ewwel se jitkellem dwar ritratt, u mbagħad għandna dan it-tenur jitkellem dwar xi ħadd ieħor kif jirrelata miegħu. Illi allura inti qed toħroġ issa mis-suġġett biex tisma' narrattiva suġġettiva imma mhux dwaru nnifsu direttament. Meta wasalt kelli forsi 17-18 sena u anki iktar. Bdejt nistudja għand is-Sur Mas Niccolò Baldacchino li kien tenur fi żmienu, bravu, u kien joqgħod il-Ħamrun. Minn hemmhekk naturalment mbagħad bdiet il-propja karriera. Dak hemmhekk qiegħed il-Ħamrun mas-Sur Mas tiegħi Niccolò Baldacchino. Niccolò Baldacchino kien tenur ukoll, u kien kanta barra wkoll. U għallimni, preparani l-ewwel, mbagħad komplejt nistudja barra. Araw differenza bejn l-intervista kienet meta kont tifel żgħar kelli forsi differenza fil-forma. Għax taħtna kien hemm wieħed kellu fonograf. U kien iġiba joqgħod fuq il-ħoġor tal-postem fejn u kien idoq il-diski ta' Caruso dak iż-żmien. Kien għadu jmut Caruso, kien idoq id-diski ta' Caruso. U kien hemm wieħed joqgħod ħdejna. Meta kien jgħaddi kien jarani dejjem jgħid jekk nisma' perfett nisma' kont dilettant ta' tifel. Insomma għalla l-mamma darba, għalla xi darba naħdu miegħi airport għadna naħdu miegħi għadna Norveġa. Għax kien jagħmel parti żgħira, kienu uflok ħalsuhom kienu kien parti żgħira, mhux ikanta. Kien isom pereżempju Lanza, kien jilbes ta' tork, kien jilbes ta' iswed, ta' xieħ, ta' hekk. U daw ħlas kien ituhom biljett, ma nafx hekk x'nej. U meta kien imistnina ħadni, insomma ħadni bidejja potellani fuq fil-gallerija għalli tiċċelax minn qabel niġi għalik, għalli sajn għalli tarani għalli nisan kun il-besti iswed u da kollu ġismu. U jena mort fil-gallerija għad kwiet, għax kwiet kont fil-żajr. All right, spiċċa kollox, u meta ħarġu qabel ma spiċċat. Naturalment fit-teletat meta rajt dak is-suwed kollha, l-iskjavi ħirġin kollha suwed, kollha l-istess, kollha kważi ndaqs. Kollha jennejhom isebġu daqshekk bajda. Dik l-unika ħaġa bajda li stajt nara jien. U ma ċejn għad kwiet, xant mort id-dar bdejt nikbi. U ma għatli, xġara, għatli mort tant biex nara ġanni, biex nara fejn xjamil u ma jgħamilx, u ma stajt narfu xej, ma stajt nara xej, ma stajt narfu xej, bdejt nikbi serjament. Għax rrit najdlu per eżempju prosi, ġanni per eżempju, u ma stajċ. Għatli għat konfondi xej. Għatli ħalli s-meta tiġi xie opera, illi kun jistaw jitħlu fija l-assisin. Għax fi żmien meta kont tifel jien, il-qassisin ma kienu jistgħu morru knisja, irdu jitolbu l-isqof.
noħodkom. U ma għaddix xahar li ġiet iċ-Ċeċilja ta' Refice niftakar, u ġi Refice stess li kien Monsinjur tal-Papa. U ġi minn barra ġi kondaktja u. Bqajt niftakar fil-post fej kienet ħaditinna jiena. Meta kont nidħol mis-Sudarjali għal-kem meta waqa kien waqa fi frar tal-41. Waqa bix-xeni kienu għadhom dendlin mal-park tal-Elisir Damor. U bqajt niftakar dal-fatt kollu, kontinuament hekk. Polasha għandu don ieħor kbir, don ieħor importanti, illi kapaċi jgħaddi dak illi jaf il-ħadd ieħor. Fis-sens huwa teacher għallim tajjeb tal-vuċi. U m'hemmx għalfejn ngħidu dik kulħadd jaf minix nikxef segreti, wieħed mill-iktar vuċijiet importanti li trenja Polasha huwa tat-tenur Joseph Calleja li l-lum marruf kullim kien mux bissaw Malta ma mad-dinja kollha kanta fl-aqwa teatri m'hemmx għalfejn ngħidu kulħadd jaf fuq Joseph Calleja. Jien dan nemmen Joseph Calleja leħaq fejn leħaq imħabba il-gwida li kellu ta' Polasha. Jien għandi esperjenza rib ta' dak li rrid infisser fis-snin jekk minix niżbalja tal-1996 u l-1999 kont fil-Komitat tat-Teatru Manuel. U waħda mill-affarijiet li xtaqt nagħmel jiena kien produzzjoni tal-opra l-Elisir Damore ta' Donizetti. U kont xtaqt il-Joseph Calleja, dak żmien kemm kellu 19 sena, u xtaqt il-Joseph Calleja jagħmel parti prinċipali fl-opra. Mħabba li Paul, ħabib tiegħi, ċempitlat li Paul ħan nagħmel l-Elisir Damore u nixtieq li Joseph jagħmel il-parti prinċipali. U għall-ewwel der qisu ma jafx biex ħajaqbad jagħmel, bada jagħmilha ħafna domandi minn ħajkunu l-kantanti u nispjegajt li s-sopran Maltija imma żewġ kantanti ħajkunu barranin fostu wieħed li kien minn Tala Scala. U spjegajt li wkoll dwar il-konċetti li kelli f'dina l-opra u Alla naħsibha ftit. Wara xi jumejn ċempilli u tan il-permess biex ngħidlek biex navviċina lil Joseph Calleja ħalli jagħmilli dina il-parti. X'irid ngħid l-istorja l-attenzjoni li Polasha ta' lil Joseph Calleja meta kien għadu fil-bidu tal-karriera tiegħu. Għaliex Sur Mast jista' mhux ġiet jagħmel l-istudent tiegħu imma jista' jagħmel ħsara l-istudent tiegħu jekk fil-bidu ma jiggwidax f'dawk il-linji li huma tajbin għall-vuċi tiegħu. Paul għandu għarfien biżżejjed ta' kif jgħallem biex il-Joseph Calleja iggwidah bl-aħjar mod possibbli. U naħseb illi ta' dana Malta għandha tkun grat lejn Polasha għaliex żviluppa talent li qed jagħmel onur lil Malta tagħna fil-pajjiżi kollha li fihom ikanta. Mbagħad xi ħadd bagħat il-Joseph Calleja. Dak mod ieħor mbagħad. Verament. U hemmhekk tista' tagħti tagħlim għax ikollok ma kif kulħadd jaf intkom taħdmu, tistudjaw ma taħdmu wkoll fl-istess ħin. Hemmhekk jkollok x'tgħallem, għand kollok tajt għandi x'nagħlem u għandi lil min nagħlem, tifhem. U dak li tilkom l-ewwel li inti dik l-esperjenza tal-Belcanto ngħidula jien qed tkun tista' toħroġha kollha. Aħna min din naqra ta' gżira hekk għax kultant jgħidu għax aħna niftaħru bina nfusna. Veru niftaħru żejjed bina nfusna. Biss però għandna biex f'dal-każ pereżempju mhux ħareġ l-ikbar trur ta' Dinew Joseph u għed mill-isbaħ vuċijiet li għadderet, dikjarata, mux jien qed ngħidlek dikjarata di jiġifieri. U l-isbaħ vuċi li għawillu. Tifhem, imma għallimni ukoll. Ara minn din naqra ta' gżira kulħadd imur Buenos Aires, Milan, Ruma. Inna xinna kollha. Daka, jien naħseb li later on bħal meta ġejtu ġejt jiena u ġejtu intkom miegħu
Ġifieri, naħseb għat esirek 60 sen ilu, 60 sen oħra li jingħad dal-fatt. Għax dak li ma jindunax bħalissa, issa per eżempju qed jiġri, x'qed jiġri ma jindunax, jida meta titlef tinduna, kif kulħadd jaf meta titlef tinduna aktar veru ġifieri. Meta kollu. Meta kont Teatru Manuel. U nħallu hemmhekk dik. Minn ġdid tindunaw li d-dinamika hija differenti, allura interessanti pereżempju hawnhekk illi Meta wasalt. illi ma jirreferix għal Jovel Labondin bismu, u xi ħadd ġablu lil Joseph Callejo. Allura hemmhekk huwa fejn naturalment jidħol ix-xogħol ukoll tal-riċerkatur. U dil-ġusta pożizzjoni li għamilna aħna f'dan l-editing li sar propju għat-television f'dan il-każ avolja ma ntwerix, joħroġ ċar kemm għadu ma hemmx għarfien ħalli ngħidu hekk anka fost l-intervistaturi u l-produtturi professjonali biżżejjed ta' x'inhi d-differenza bejn intervista għal skopijiet li mhumiex tal-ġbir u żamma tal-istorja orali u l-ġbir u żamma ta' l-istorja orali. Fil-fatt, meta evalwajna wkoll fl-2012 ix-xogħol li għamilna hemmhekk, kont anke ktibt jiena artiklu li der fil-Journal of Maltese History li editja propju il-professur John Kirkhope li semmejni aktar kmieni, identifikajt anka permezz ta' dawn l-osservazzjonijiet b'ċertu modi ta' kif kien qiegħed jiżviluppa x-xogħol. Min lat tal-ġbir tal-materjal, hawnhekk f'dan il-każ konna anka ġbarna isu profil biografiku, ġifieri f'dak il-każ pereżempju Noel Danastas kiteb profil biografiku ta' Polasha, Charles Sitigat kiteb profil ta' Freddie Mizzi u Michael Buġeja kiteb profil ta' Eric il-Punk. Ġifieri hemmhekk ġa għamilna pass il qudiem fil-waqt li pereżempju mal-familja Gallia dan ix-xogħol ta' ġbir ta' profili biografiċi ma kienx sar. Però x'namlu wara li tkun saret l-intervista tal-anqas hawnhekk fl-2012 kien għadu tassew problematiku. U komplejna fl-2013 billi ħloqna proġett li kien ismu Mapping Maltese Music in Australia, jiena kont mort anka l-Awstralja propju biex jinġabar dan il-materjal, mhux biss permezz ta' stejjer orali issa, imma wkoll materjal ieħor għal darb'oħra għalaqna fis-sens ta' l-idea kienet li naraw x'tipi ta' mużika tal-anqas kienu involuti fihom l-immigranti Maltin u d-dixxendenti tagħhom u b'mod partikolari hawnhekk kont irnexxieli niltaqa' ma' persuna li jiena qabel ma kontx naf li din teżisti. Din il-persuna hija sopran Awstraljana ta' dixxendenza Maltija, jisimha Amelia Farrugia. Se nsemmakom parti mill-intervista tiegħi magħha, se nsemmakom iktar minn 2 minuti, ma sempliċement anke biex tieħdu sens ta' leħena u tisimgħu lilha tirrakkonta ftit anke dwar il-konnessjoni tagħha ma' Malta. Hi twieldet u trabbiet l-Awstralja għal finijiet prattiċi hija persuna Awstraljana iktar milli hija Maltija, però isimgħu din il-parti mill-intervista. My surname is Farrugia. My dad was born in Zaytun and he came out here with his parents when he was 2 years old. So Nanu, Saviour Farrugia, and Nana, Antonia Farrugia, came on a boat and they brought at that point 4 children with them, and then they ended up having 10, 2 of whom died along the way, but they ended up with 8 children, so my father is one of 8. And most of his brothers and sisters are all in Australia now. So we still have some existing relatives in Malta that are surviving, cousins and aunties and uncles. We just don't see them very often. How about dates? So when was your father born and when did they come to Australia, roughly? I mean, my dad's 65 now, in the year 2000.
3. I think he's about 65. He came out when he was 2 on a ship. And previously you said, with your grandfather's then connections in Malta. I mean, what was his trade there, and Yeah, my what else was? grandfather still had brothers and sisters surviving, but I think most of that family have passed away now. They were older. Mil-ġdijt hija intervista twila ħafna l-kwalità hija mhijiex għal skopijiet ta' xandir imma biex issir ir-riċerka u qegħdin taraw li Amelia sejra tajjeb fil-karriera tagħha għal xi ħadd li għandu l-età li għandha hi taħt it-30 għandha wkoll kuntratt mad-Decca Records l-istess kif għandu Joseph Calleja u inħoss li naħseb jiena l-istorja tagħha mhux biss bħala professjonista f'dan il-qasam imma anke r-rabta tagħha ma' Malta hija xi ħaġa li aħna bħala Fondazzjoni M3P kien tinteressa lina illi nħarsu leha. Li ħareġ minn dan huwa illi mill-ġdid meta aħna forsi naħdmu b'mod inqas kollaborattiv jafhem iktar effett f'dak li qed nippruvaw nagħmlu tanqas f'dan il-qasam imma mhux dejjem. U anka kollaborazzjoni mal-mezzi ta' xandir tradizzjonali b'mod partikolari meta bista jsir dan jiena rnexxieli mmur l-Awstralja u nagħmel dawn l-intervisti għax dim direttament pereżempju mar-Radio SBS. Radio SBS għażlu illi ma jxandru xejn minn dawn l-intervisti li għamilt jien u jiena dik kienet l-intenzjoni tiegħi. L-intenzjoni tiegħi kienet ma kienx li noqgħod nistema' fuq ir-Radio SBS. Imma użajt l-apparat tagħhom kienu l-kuntatti kollha tagħhom u xi ħaġa mill-materjal fl-aħħar mill-aħħar ħadu huma wkoll, ġifieri kienet relazzjoni simbiotika kważi ħalli ngħidu hekk. Din ir-riċerka wafqet naturalment lajjin u anqas ħadd li jaħdem direttament magħna ma' qiegħed fl-Awstralja u jista' jkompli fuq dan ix-xogħol. U mbagħad naqbżu għal fejn qegħdin illum f'kollaborazzjoni ma' Spazju Kreattiv għadna għaddejjin issa b'sensiela ġdida ta' stejjer orali ġdid qegħdin nibnu fuq dak illi għallimna lilna nfusna biex ma ngħidx tallimna fl-aħħar snin. Hawnhekk b'mod partikolari x-xogħol qiegħed jitmexxa minn Joe Julian Farrugia li qiegħed hawnhekk illi mill-ġdid għandu esperjenza ta' diversi snin jaħdem fil-qasam tax-xandir, imma naturalment din il-bidla kważi żgħira imma fl-istess ħin li l-effett tagħha jista' jkun kbir illi nħarsu lejn l-intervista mhux għal skopijiet ta' xandir imma għal skopijiet ta' ġbir ta' stejjer orali hija x'qegħdin nagħmlu flimkien hawnhekk. Sissa ħdimna fuq proġett li kien ismu Proġett Ebejjer dwar Damien u missieru Francis Ebejjer min inserta hawnhekk f'April li għadda jaf li anka kellna wirja tal-xogħlijiet ta' artifiżiva ta' Damien u anka xi kont se ngħidilhom taħżiżiet imma fil-verità ma tpinġijiet ta' Francis Ebejjer u għamilna anka il-ġbir ta' storja orali mingħand Damien b'din it-teknika anka tal-użu ta' ritratti. Imma kontrarju għal mod pereżempju kif ħdibna ma' Paul Asha u l-oħrajn f'dik is-sensiela, hawnhekk laqqajna ir-ritratti ma' intervista. Sar ukoll xi ħaġa forsi simili aktar għal dak li konna għamilna mal-Familja Gallia fl-Arkivi Nazzjonali meta kien hawn propju fuq dan il-palk kunċert minn Sami Murgo, anka it-tnedija ta' album fuq CD tiegħu b'mużika li mhijiex Maltija, imma bejn silta oħra il-mużiċisti fosthom anka il-kirurgu tal-qalb Manxe hemmhekk li daq miegħu da Somewhere Over the Rainbow jidher li kien miegħu dakinhar u dawn jiltaqgħu u qal l-istorja tiegħu ta' l-operazzjoni li għamillu għall-bypass u anka il-fatt li huma jiltaqgħu regolarment sa meta għamillu dik l-operazzjoni sal-lum jiltaqgħu regolarment biex joqogħdu jdoqqu flimkien.
Bħalissa qegħdin apparti tkomplija ta' dawn iż-żewġ proġetti b'modi partikolari ħafna, qegħdin anka nesploraw il-materjal ta' Radio Muskettieri u l-Stage Commandos. U jekk ma rajtuhx intom deħlin, nissuġġerilkom li xejn nispiċċa min nissandoq ilkom iktar biċċiet, jiġifieri anke biex inħalli l-ħin għal dawn it-tip ta' affarijiet. Fis-sala li jmiss kif toħorġu minn hawn hemm wirja ta' materjal mill-kollezzjoni tal-familja ta' Charles Close u anka minn xi nies oħra li silfu xi materjal, li huwa materjal li juri il-wirt kulturali, storiku li għandna għad minant sew l-Stage Commandos kif ukoll ir-Radio Muskettieri. Joe Julian kien anka produċa biografija ta' Charles Close fis-sensiela biografiji li ħafna minnkom tafu li tixxandar kienet fuq Television Malta. U x'qegħdin nipprovaw naraw issa huwa dawk il-ħafna intervisti li ma kinux ixxandru kemm fihom element ta' stejjer orali illi jistgħu jinżammu b'xi mod jekk dawk l-intervisti għadhom jeżistu x'imkien. U din hija parti mir-riċerka anka illi għandna għaddejja bħalissa. Barra minn hekk anka mill-Radio Muskettieri u l-Stage Commandos prattikament ħadd ma dumana ħlief skoprejna tnejn min-nies illi huma Teriel Bencini u Rosemary Laivira. Eriolo issa naturalment, mhux issa ilha ftit Eriolo. U allura li qegħdin nippruvaw naraw huwa x'nistgħu niġbru u nippreservaw l-istejjer orali tagħhom biex dawn jidħlu fis-sistema li qed nippruvaw norganizzaw. Hawnhekk min kien hawn anke fil-bidunet forsi rajtuni anke nillowdja il-wiki tal-M3P li huwa fuq m3p.com.mt. Fih jekk wieħed ifittex ebejjer oral history, pereżempju, jew nkella Murgo oral history, isib li hemm żewġ faċċati, ara pereżempju jekk jien nagħmel Murgo u nagħmlu search waqt li dik qed tfittex. Hawnhekk taraw li hawn il-traskrizzjoni tal-taħdita li għamel Damien Ebejjer ma' Joe Julian fi 17 ta' Marzu propju f'din il-kamra hawn traskrizzjoni sħiħa. U r-recording anka ta' dan qiegħed bħalissa fil-kollezzjoni ta' Spazju Kreattiv għadna qegħdin naraw illi dan anka nippreservaw fit-tfittxija li għamilt għal Murgo tara li hawnhekk Sami Murgo Oral History fejn ukoll sa titla il-traskrizzjoni tan-nies kollha illi tkellem magħhom Joe Julian Farrugia, inkluż il-kardjoloġista Manxe, hawnhekk allura issa imxejna pass ieħor il-qudiem anke fit-teknika tal-ġbir u żamma ta' l-istejjer orali. Jiena ma naħsibx li jagħmel sens li nelabora wisq aktar għal fatt li dan huwa proċess li għadu għaddej fuq ix-xogħol u fuq il-ħidma, però naħseb li għalija tal-anqas mill-perspettiva tiegħi l-iktar ħaġa li hemm bżonn li nagħmlu sew bħala fondazzjoni kif ukoll fuq livell nazzjonali, mod partikolari meta aħna ngħixu f'pajjiż fejn għandna il-partit fil-gvern illi għandu weda elettorali illi joħloq arkivju għall-istejjer orali, it-taħriġ ta' kif isir dan ix-xogħol. U jekk tippermettu li għal ftit minuti biex nagħlaq sa nħares ftit lej l-aspett akademiku, it-teorija ta' dik li hija il-ġabra u l-żamma ta' l-istejjer orali. Hawnhekk b'mod partikolari qed nibni fuq żewġ pubblikazzjonijiet jew aħjar teorista u pubblikazzjoni oħra partikolari. Il-teorista huwa Alessandro Portelli, mhuwiex Malti, u issa nitkellem anke ftit aktar dwar l-idea tiegħu u anke ktieb li ħareġ madwar 5-6 snin ilu minn Lynn Abrams issa anke kemm ħarġet edizzjoni aġġornata tiegħu dan li jismu Oral History Theory. Fil-fatt fil-ktieb ta' Abrams mill-ktib ta' Abrams slitt
biex nagħmel din il-parti dwar l-aspett teoretiku. Din il-kwotazzjoni. Historians who work with oral history consider the utility of some of these theoretical models in order to gain insight into the complex process of creating an oral history, and in the process advance the field of study. Ġifieri dan m'hemmx ħawtu biex tagħmel storja orali, ġifieri biex tiġbor storja orali huwa proċess kumpless, dak illi bażikament qegħdin ngħidu. Portelli fil-fatt jgħid illi l-istorja orali hija fluida, ma tispiċċax, jew nkella mhix spiċċuta, ġifieri għalkemm pereżempju Paul Għaxa m'għadux magħna, l-istorja jew l-istejjer madwar Paul Għaxa għadhom ma nagħlqux, ħalli ngħidu hekk. U huwa work in progress illi ma jispiċċat fil-verità. Hawnhekk interessanti wkoll fi kliem Portelli din l-idea ta' floating between the present and an ever-changing past, oscillating in the dialogue between the narrator and the interviewer, and melting and coalescing in the no man's land from orality to writing and back. U f'dal każ writing sew jekk hija l-istorja tal-mużika f'Malta li qed jikteb Joe Labondin, jew sew jekk huma t-traskrizzjonijiet tat-taħdidiet li qiegħed jagħmel pereżempju Joe Julian Farrugia. Portelli anka ilu ftit issa, fil-fatt 32 sena ilu fl-Oral History Review li kienet toħroġ dak iż-żmien, kien spjega l-intervista bħala avveniment komunikattiv iktar minn kollox u ra illi hemm skambju profond illi jsir bej is-suġġett li qed jiġi intervistat u anke l-intervistatur u min qiegħed isegwi dik l-intervista. F'dan l-aspett hawnhekk Portelli jara fil-intervista hija xi ħaġa unika u xi ħaġa illi torbot ma' mument u post partikolari ħafna. Fil-fatt anke rajtu pereżempju meta tkellimna ma' Paul Għaxa biex nagħtu l-eżempju qed jitkellem fl-istudju tiegħu jitkellem b'mod anke b'ton partikolari fil-waqt illi meta qiegħed f'kamra f'Tarġageb mal-istudenti tal-imkast anke kirraġġata bħala studio għat-television jitkellem b'mod differenti. David Dunaway ikkwotat hawnhekk minn Portelli jgħid the oral interview is a multi-layered communicative event which a transcript only palely reflects. Ġifieri t-traskrizzjoni mhijiex sa taqbad fil-verità il-komplessità tal-istorja orali. When we transcribe, we as much recreate as translate. U naħseb li din hija xi ħaġa li hija komuni anke f'aspett ta' tradizzjonijiet orali oħra u mhux biss fl-istejjer orali. Fil-fatt, però, meta aħna proponejna lill-grupp li qed jaħdem fuq riċerka dwar it-tradizzjonijiet orali, l-istejjer orali bħala ġeneru li għandu jiġi inkluż fil-lista ta' tradizzjonijiet orali, kont jien fil-fatt qed naħseb propju f'dak illi propona Portelli assa anke iktar minn hekk fl-1979 meta ra s-sitt elementi illi jagħmlu l-istejjer orali intrinsikament differenti minn sorsi oħra tal-taġbir storiku. U hawn huma s-sitt aspetti illi jipproponi anke Portelli, Form and Meaning in Oral History huwa sottotitlu tal-ktib tiegħu mill-1979 The Death of Luigi Trastulli and Other Stories, bl-Ingliż tanqasek jismu Orality, Narrative, Subjectivity, Credibility, Objectivity u Authorship kienu s-sitt elementi illi propona Portelli. Però naturalment fil-kritika ta' Portelli matul is-snin issemmew aspetti oħra illi Portelli ma kienx ikkunsidra fl-ewwel f'dawn is-sitt elementi. L-aspett spettakolari ħalli ngħidulu hekk, il-performativity, kif tissejjaħ bl-Ingliż, mutability, sa nitkellmu ftit dwar din tal-mutability minn ftit ieħor għalkemm diġà kważi referajt għaliha, u l-kollaborazzjoni. L-idea li inti mhijiex l-istorja ta' Pawlu Xwireb, ta' Pawlu Għaxa, immija l-istorja ta' Joseph Calleja li qasbis huwa preżenti li dwaru qed jitkellem sew Joe Labondin u sew Paul Għaxa f'dan il-każ.
Dwar din l-idea ta' bl-istejjer orali bħala ġeneru fil-ktib ta' Abrams insibu revizjoni ta' l-elementi kif proposti minn Portelli biex espandietom għal 7. Jirlik, minn kont menna li għalli 9, ma nafx għaliex 9, ma 7 fil-fat. Baqaw naturalment l-orality u narrative, imma daħlet ukoll din l-idea ta' performance. Meaning lies not merely in the content, but also in the way it is said. U naturalment dawk li foskom ma' lingwisti m'għandix għalfejn nispjegalkom u nelaboralkom wis aktar dwar kemm hija importanti din il-ħaġa meta niġu biex nitkellmu dwar. Imma anke dawn l-elementi ta' mutability u collaboration hawnhekk illi tinvolvi Lynn Abrams fl-aħħar tgħid li l-ebda intervista ma' l-istess persuna ma tkun irrepetuta bl-istess mod. U dawk foskom li provaw jagħmlu intervisti jafu kemm dan huwa minnu anke inti jirnexxilek tieħu xi ħaġa f'konversazzjoni ma' xi ħadd u mbagħad għandek intervista u dik il-ħaġa ma terġa' tiġi lura qatt. L-istess din l-idea ta' kollaborazzjoni u allura terġa' toħodna lura għal wieħed mill-modi oriġinali ta' kif bdejna naħdmu anke bħala fondazzjoni din l-idea ta' kollaborazzjoni li inti għandek joint enterprise tgħidilha Lynn Abrams, a collaborative effort between respondents and the researcher. U l-istorja allura qegħdin ngħiduha flimkien. Biex nagħlaq inħallikom biss bil-fatt li tal-anqas kif tispjegahom Lynn Abrams hemm 3 modelli ta' kif jintużaw l-istejjer orali. Reminiscenzi u stejjer fi komunità, mudell ta' testimonjanza jew l-evidenza ta' min kien hemm, u għandek modell ukoll li huwa teoretiku. Hawnhekk l-idea huwa li meta għandek ir-reminiscenzi u xogħol ma' komunitajiet, l-iskop ewlieni kważi huwa li inti sempliċiment iżżomm dawk il-vuċijiet u dawk l-ħna għaddejjin u tpoġġihom f'kuntest storiku. Dan huwa x'qal it-tali jew dan huwa kif kienu jitkellmu dawk it-tali nies dwar it-tali suġġett. Hawnhekk l-idea hi il-ġabra ta' tarif dwar suġġett partikolari u anke t-tessitura kważi ħalli ngħidu hekk tal-vuċi infisa illi qiegħda tinżamm biex din u tarif illi qed tgħaddi ma jintelifx. Fit-testimonjanza tal-fom għandek din l-idea li jien li kont hemm qed ngħidlek eżaġġara u naħseb illi din hija xi ħaġa li jaqutli wkoll fuq diversi livelli, pereżempju il-każ ta' ħafna mill-materjal pereżempju li hemm fl-arkivji notarili huwa proprju ta' din in-natura, fil-verità dawk ħafna minnhom mill-kuntratti li hemm huma traskrizzjonijiet jew anke fl-arkivji tal-Inkwiżitur huma proprji traskrizzjonijiet ta' dawn it-tip ta' affarijiet, imma din hija xi ħaġa li għadha għaddejja wkoll fi żmienna. Smajna hemmhekk pereżempju f'dik is-silta qasira ħafna lil Polaxa jgħid anke dwar meta maru fit-Teatru Real, pereżempju, biex nagħtu eżempju dan. U fl-aħħar għandna din l-idea tal-mudell teoretiku li jew juża l-istejjer orali bħala materjal li bih jista' jsir xogħol ieħor b'mod partikolari ta' analisi, jew inkella li jaqbad l-aspetti teoretiċi jew interpretattivi ma' xulxin biex jara x'kien dak li forsi se ġara bħala evidenza anke meta m'għandniex min jista' jtina t-testimonjanza diretta ta' x'ġara. Imma inti jista' jkollok il-mudell ta' jien kont hemm u qed nirrakkontalek b'mod li jiena qed intik testimonjanza tiegħi, jew nkella jien ma kontx hemm imma nisma' pereżempju lill-missieri, nisma' lil nanti jgħidu hekk u hekk. Jiena dak koll ma kelli imħej għalikom illum fuq dan is-suġġett għal darb'oħra mingħand Lynn Abrams għalkemm qatt li m'hemmx istruzzjonijiet ta' kif tagħmel il-ġbir ta' l-istorja orali, hemm però x'inhuma l-elementi illi għamlu edha tarawha fl-scare quotes anka successful interview jew nkella unsuccessful interview. Fil-verità dawn huma dibattibbli wkoll għax skont inti xi tkun qed tfittex illi tiġbor u anke tippreserva. M'inhiex
Sa naqralkom dik il-biċċa minn Portelli għal fatt li din għamil tawwek anke aktar biex tiggwida lili minn kollox u jiena se nieqafaw. Grazzi. Hawn mikrofonu li jista' anke idur u jekk hawn forsi xi mistoqsijiet jew anke kummenti noħduhom. Ton, semmejt ħafna il-kollaborazzjoni, ma kont bdejt li dal-proġett ma dux ikun Tony Sant ma Adrian Grima ma Tony Sant bil-risorsi li għandu, eccetera. Il-mezzi ta' komunikazzjoni moderni ma nafx tifhem ħafna fihom jiena, naħseb li jippermettu kollaborazzjoni daqsxejn usa wkoll. Trid ix-xogħol però. Ngħidu aħna inti semmejt li hemm ħafna ritratti ta' Tziju Franz, pereżempju. Illi hemm ħafna nies li ma tafx minn huma. Il-Facebook itik il-possibilità li inti titteggja sewa li tellem li kellu jkun hemm mod aktar aċċessibbli għall pubbliku jekk wieħed irid idaħħal pubbliku fi nofsu. Li itella ritratt b'daqsxejn ta' sfond u jgħid min jaf jagħmel l-ismijiet pereżempju min għandu xi ħaġa xejn jagħmilha sewa crowdsourcing għandu jkun jgħidu da sewa. Wieħed jikkonsidra naf li hemm trid ix-xogħol, ġifieri xi ħadd li ħasseb il-da, però xi ħaġa li wieħed għandu jaħseb fuqha naħseb. Aktar minn idea din li qed issemmi int. Fl-aħħar forum tal-Kunsill Nazzjonali għall-Arkivi li sar f'Sant'Angelo ftit inqas minn xahar ilu, fil-fatt dax-xahar stess sar f'nofs dax-xahar. Din issemmiet bħala xi ħaġa li hemm bżonn attenzjoni għaliha għal fatt li flimkien ma' materjal ieħor illi hemm sew fl-Arkivi Nazzjonali u sew f'arkivi oħra l-ikbar x'ngħidu la problema, challenge issue għażlu intom, fil-fatt hija problema, l-ikbar problema li hemm hija l-katalogar tal-materjal illi ħafna drabi jew jiġi ddepożitat jew li jinġabar biex jinżamm f'dawn l-arkivi. U hemm diversi modi kif tista' ssir din, però nista' ngħidlek illi sissa ħadd ma jidher illi għadu żviluppa t-teknoloġija xierqa biex isir dan it-tip ta' crowdsourcing. Meta jintużaw affarijiet bħal Facebook, it-tarif jinġabar. Ħafna drabi ma jiġix proċessat u allura jintilef. Każ bħal dan jiena kelli student li kien qed jagħmel PhD propju dwar dan is-suġġett u kien qed iħares lejn grupp tal-Facebook dwar il-gruppi tar-rock illi kien hemm tinje fis-snin 80. Dawna bdew itellaw kwantità ta' ritratti kulħadd jgħid min huma, xi ħadd iddeċida li ma kienx jogħġbu kif jidher f'dawk ir-ritratti u b'dawk ir-ritratti bdew jerġgħu jitilqu. Ġifieri hemm kumplessitajiet illi anke indikajt jien anke f'dik l-ewwel paper li kont ktibt fl-2008-2009. Imma mhux biex inserraħlek moħħok għax m'għandekx isserraħ moħħok għax huwa proċess kumpless biex naslu hemm, imma huwa iktar minn ħsieb huwa fil-fatt naħseb parti mill-istrateġija essenzjali illi nkomplu flimkien ma' nies illi jistgħu jagħtu fil-qasam tal-arkivistika ngħidulu metadata aħna ġifieri dan huwa tarif dwar l-oġġett, mhux tarif mill-oġġett innifsu. Ġifieri min huma n-nies li hemm f'ritratt biex nagħtu eżempju hawnhekk banka pereżempju. U dik hija propju x'hemm bżonn illi jkompli jsir. Iva. Tajjeb ħafna naħseb illi għandna kummenti ieħor warajk. Inkompli ma li qal Ġużi. Għaliex hemm ċerti siti li verament qegħdin jagħmlu xogħol hekk. Jiena ġieli dħalt f'sit li jittratta l-istorja tan-nies li b'xi mod kienu marbuti mar-Rabat. U hemm jitilgħu għad kbir ta' ritratti pereżempju u toħroġ ħafna minn din l-istorja li rakkontaw in-nies, uħud minnhom kienu hemm jgħidu għaddejna minnha aħna nafu li kif għadt inti naħseb li id-destin tagħhom huwa li wara ftit ġranet jew xhur l-inqas jintilfu. Ħaġa oħra li xtaqt ngħid hija nifhem li l-qasam huwa tant kbir illi
tibda tgerref daqsxejn din-naħa u mbagħad tipprova naħa oħra. Fl-istess ħin li nistaqsi jekk hemmx qisu pjan sħiħ tal-possibiltajiet. Ħalli ngħidu ħanibdew minn din il-rokna biss tal-għalqa kollha, imma l-għalqa kollha għandna nippruvaw noħolqu mappa tagħha. Iva u le hija t-tweġiba qasira, ħalli intik tweġiba tik iktar twila. Nibda bil-le, le fis-sens illi tant hija kbira illi hija enormi u vasta wis biex taqbada, ġifieri qisu niftakar jiena bħal dik l-istorja ta' Sant'Augustin illi tkellem dak it-tifel li qed jipprova ipoġġi l-baħar kollu ġa toqba fil-blad. U hemm minn dak l-element. Fl-istess waqt però jiena biex ftaħt b'dak li hemm fil-manifest elettorali tal-gvern attwali. Aħna bħala fondazzjoni qegħdin naħdmu direttament mal-gvern biex nikkatalizzaw it-twettieq ta' dawn iż-żewġ wedjiet elettorali. Illi ma semmejtx ukoll għax ma rridx inkun politiku anke jekk mhux partiġan iżejjed. Fil-bidu huwa li xi ħaġa wkoll mill-aktar tal-bliħ illi għandna f'pajjiżna hija illi aħna l-unika pajjiż li huwa stat membru fl-Unjoni Ewropea li għandu ministeru għat-twettieq tal-manifest elettorali. U il-ministru responsabbli mit-twettieq tal-manifest elettorali mhuwiex xi segretarju parlamentari li biex ituħ xi ħaġa, le, huwa il-Viċi Prim Ministru jew id-Deputat Prim Ministru. U naħseb li dan juri li l-Gvern qiegħed jagħti importanza aktar minn partiti oħra li kienu fil-gvern storikament f'pajjiżna tal-anqas mill-indipendenza law żgur għal manifest elettorali tiegħu. Il-manifest elettorali qed iżomm lilu nnifsu accountable għal dak illi hemm imwiegħed fih. U għal daqstant allura l-istrateġija, il-master plan jekk tissejjaħlu hekk, illi jista' forsi jkun hemm f'dan il-qasam, min hemmhekk irid jiġi mhuwiex għall-fondazzjoni illi tipproponih, imma huwa għall-fondazzjoni li tgħin biex l-imsieħba implikati fil-manifest elettorali, ġifieri, apparti l-Arkivi Nazzjonali, il-Libreriji Nazzjonali, l-Università ta' Malta, l-Awtorità tax-Xandir, il-PBS, il-DOI, eccetera, jinġabu flimkien biex flimkien jikkollaboraw, rami fej kollaborazzjoni tibda, jikkollaboraw għal skop wieħed nazzjonali. Jiena apparti kollox naħseb illi qabel ma nistgħu nitkellmu dwar it-twettieq tal-weda numru 32 f'taqsima 13, irid ikollna xi forma ta' infrastruttura kif hemm indikata fil-weda 31. Ġifieri jekk tinħoloq din l-infrastruttura, permezz ta' din l-infrastruttura nemmen il-Libja tista' ssir. Imma jekk inti tieħu bħala eżempju l-Arkivi Nazzjonali. L-Arkivi Nazzjonali għandhom tant impjegati magħhom, għandhom tant volontiera magħhom, ma dawn ma jistgħux daqqa waħda jibdew ifaqsu in-nies li ħajamlu l-katalogar jew inkella inti torbod biss fuq nies li huma volontiera biex tagħmel l-katalogar, biex nagħtu eżempju wieħed. Inti għandek istituzzjonijiet li dawna m'għandhomx ir-riżorsi biex jallokaw persuna biex tagħmel dik il-ħidma, allura jridu jaraw kif se jimpjegaw nies oħra. Allura jiena naħseb illi irid isir ftit xogħol sew qabel ma naslu li verament ikunu nistgħu nagħmlu strateġija iktar holistika illi tkun xi ħaġa tassew tangibbli u mhux biss ideat jew inkella illi jekk irridu żejt imorru nħaffru taħt il-karozzi kif kien qalilna darba Spiru Sant qabel l-elezzjoni. Jien laqatni l-kunċett innifsu ta' stejjer orali u speċjalment il-mod kif jista' jikber minn ġo fih innifsu stess, minn ġo ħdanu stess. Pereżempju, l-aħħar parti tal-preżentazzjoni laqtitni ħafna għal kunċetti bħal l-aspett performattiv, l-aspett mutabbli
li ifisser żvilupp organiku minn ġol proġett innifsu u l-medju innifsu u l-aspett ta' memorja, speċjalment meta t-tini awtriċi insejt l-isem tagħha. Lynn Abrams. Sewa, taqbad kemm il-ħila fil-memorja kif ukoll id-defiċjenza. U tajt id-defiċjenza trid tinkludija bħala parti mill-trasmissjoni u għandha l-effett tagħha. Meta inqisu dawn l-affarijiet flimkien, kemm tqis illi jidħol l-element f'da kollu ta' montaġġ, jiġifieri anki tal-awtur tal-interview, tal-intervista innifsu. Jien naħseb illi l-aspett ta' arkivjar qed jiġi rivoluzzjonat ħafna b'dan li qed tgħid u b'daw il-prinċipji li semmejt. Pereżempju, inti f'ħafna momenti bdejt tirreferi għall-istejjer orali bħala narrattiva. U fin-narrattiva nafu li għandna l-analessi, il-prolessi u għandna l-ellissi, jiġifieri il-momenti fin-nofs meta għandek biċċiet nieqsa, f'dal każ minħabba memorji. Imma mbagħad fit-teorija anke narrattiva jgħidu li dik hija opportunità biex iktar tard fil-narrazzjoni tibdel anke l-passat. Dak li diġà rakkontajt għax timlih timla l-amnezija f'dal każ b'intervent ġdid. U il-preżentazzjoni tiegħek uriet kemm hemm possibbiltajiet apparti n-narrattiva ta' interventi oħrajn illi jibqgħu jiżdiedu. Jiġifieri bil-medju teknoloġiku vast li għandna llum. U għalhekk huwa l-wiki, ġifieri l-wiki huwa perfett għal dak il-lejl. Ekku, jiġifieri jien rajt ħafna potenzjal ta' montaġġ ta' arkivjar illi jikber lura permezz anka tal-medju nnifsu. Ta' il-kunċetti nnifsu ta' storja illi tinbidel daqqa f'aspett performattiv, daqqa terġa' tagħmel mutazzjoni oħra u tinbidel anka tematikament. Inti bdejt rakkonta tema u f'salt wieħed qaleb fuq tenur u saret storja oħra. Jiġifieri kemm tara dal-aspett ta' montaġġ sehem importanti f'dan li kont qed tgħid. Jiena naħseb illi pjuttost waqt li qed titkellem qed niftakar ukoll Fezzett, Sarasin ta' Roland Barthes. U il-mod kif Barthes jipproponi li inti għandek żewġ modi ta' kif tħares lejn test partikolari u bl-Ingliż jissejħu readerly u writerly. Mhux hekk. U allura inti mhux x'kiteb l-awtur oriġinarjament, imma x'qed tieħu inti bħala l-arrej ħalli ngħidu hekk. U din iva, dina qiegħda hemmhekk, qiegħda anke f'Portelli, qiegħda naturalment anke kif żviluppat l-affarijiet Lynn Abrams minn Portelli. U għana nħossuha kompletament. Ġuġat qed jgħidlek storja mod, u għana qegħdin nieħdu storja mod ieħor, ġifieri pereżempju ma' Joe Julian nitkellmu ħafna aħna dwar x'qalulna Semi Gallia u Sami Murgo u l-kumplament tan-nies, u qegħdin naħsbu aħna tant dwar l-istorja ta' Balzunetta. M'aħniex qegħdin naħsbu dwar il-biografija ta' Sami Murgo jew inkella dwar il-familja Gallia u d-dinamika tagħhom bħala familja, ma qegħdin naħsbu dwar Balzunetta. Biex intik eżempju ġifieri ta' preċiżament dan illi qed tajtin. Aħna allura iva kważi nitkaxkar jien awtomatikament ma' dak li qed tajtin, aħna qegħdin nagħmlu montaġġ billi qegħdin noħolqu tifsira ġdida li mhijiex it-tifsira oriġinali intenzjonata minn dawk li qegħdin ituna l-istorja orali. Tista' tagħmel naħseb illi komdu biha dik jien. Forsi nieħdu waħda tal-aħħar jekk hawn xi ħadd jew inkella nistgħu anke nieqfuhem. Nista' nagħti eżempju jien. Iva, u donnu jixtieq jistaqsi jew xi ħaġa jidrin ukoll. Li għandha x'taqsam ma li qal Prof Smith Sud. Meta kont nagħmel biografiji, u fjowna kienet għamlet minn parti mit-tim, kelli biografija minnhom ta' Freddie McAuliffe, kien Ministru fis-snin 87. U li jidu kienu qaluli li l-ewwel darba li tkellem Freddie McAuliffe f'meeting pubbliku kien fir-Rabat, ġo Pjazza San Cataldo, fil-bieb ta' bar partikolari. U daw laqgħet kellhom ritratti, laqgħet kellhom cutting minn gazzetta xejn. Sempliċement ftakru imnalla kienet data partikolari li kienet l-ewwel tas-sena
jidir li tal-61, u għadditek, u għamilt il-biografija u la kelli ritratti xej dak il-ħin. Qed ifakkarni Profs Mifsud hemm paġna f'Facebook dwar ritratti tar-Rabat. U darba ħabib tiegħi mir-Rabat qalli t-tawlila waħda di, u jien ndur insib ritratt ta' meeting pubbliku fil-parapett ta' bar fi pjazza San Katalt, insertajtna fir-Rabat għax bħal Toni għamilna 5 snin nattendu Santa Agata u biex tmur Santa Agata tittaddim il-pjazza ta' San Katalt, u fil-qiegħ ta' dal-ritratt kien hemm miktub li kienet l-ewwel tas-sena insertat data partikolari. Ma kien hemm miktub xejn dwar Freddie McAuliffe, ma tajtx kemm ferħu pereżempju li jiedu meta tilgħu għandi ritratt ta' dak il-meeting, ma jidirx missierek imma għandi ritratt. Jiġifieri hija montaġġ ukoll għax storja tidħol f'oħra u x'hekk u daw ir-ritratti li imqardi d-data partikolari. Illi li kieku ma kienx hemm did-data ma stajt qatt nikkonkludi illi ħaġa għandha x'taqsam mal-oħra. Kemm importanti illi l-iċken dettall illi jkun hemm dwar ritratt jinkiteb biex jibqa' hemmhekk. Ara, bħalissa għaddejjin b'dan il-proġett tal-Muskettieri u l-Commandos. U jiena kont qed nitkellem mal-bord tagħna hawnhekk fi Spazju Kreattiv dwar din u membru tal-bord li huwa Alex Vella Gregory għalli sekonda ta' għalli jiena darba kont għaddej mill-Ħamrun. Għalli u sibt kaxxa mormija, għalli partituri, għalli din naħseb li għandha x'taqsam, ftaħniha din bdejna nfittxu fiha u kien hemm ġifieri miktub Charles Close u dan it-tip ta' affarijiet, anke affarijiet li huma ċari ħafna li huma tal-Stage Commandos u fil-fatt tnejn mill-affarijiet li kien hemm f'din il-kaxxa mormija barra din ġifieri issa qegħdin ngħidu, xi ħadd li probabbilment miet u l-familja tiegħu ħażlu li dawn mhumiex affarijiet ta' valur, fil-verità ħafna mill-affarijiet li kien hemm fil-kaxxa bil-valur tagħhom mhuwiex xi kbir partikolari, imma hemm affarijiet li huma ta' valur tant li qegħdin bħalissa fil-wirja fis-sala l-oħra. Issa qegħdin nittamaw ukoll anke biex norbot anke ma' dan li qed jgħid Joe u forsi nagħlqu anke bil-kumment ta' Adrian, illi nġibu propju mużiċisti hawnhekk aktar anke fuq dan il-palk stess biex nerġgħu ndoqqu ħut minn dawn il-partituri illi ċertament ilhom ma jintużaw ħafna snin. U fosthom hemm ukoll materjal oriġinali, fost l-ismijiet li sibna u li nafu li kienu assoċjati mal-Radio Muskettieri u anke mal-Stage Commandos, hemm ċertu Mike Kassar. Mike Kassar li qaskelna biografija. Ekku, sa dil-ġimgħa skoprejna li kien mill-Ħamrun, skoprejna li kellu żewġ titfal dan, 2 subien, 2 mietu, u ġew irnexxielu jsib armla ta' waħda minnhom u ħalli naraw dan fejn jista' jkollna aħna biex ċertu materjal. Ġifieri din hija xi ħaġa li ma tiqaf qatt sewwa titnaqlu. Jiena xtaqt ngħid żewġ affarijiet. F'dawn l-aħħar snin interessajt ruħi fl-istorja tal-familja tiegħi u kien hemm parti mill-istorja li ktibta bħala rakkont, bħala novella, imma bnejta fuq ix-xhieda li tatni ommi u anke sibti xi ħadd li kien preżenti letteralment, kien preżenti ferrejt partikolari li seħħ fl-1942 li fih mietu t-tzijiet insomma ta' ommi. U minnaħa l-oħra l-istorja ta' naħa ta' missieri illi għad għandu t-tzijiet tiegħu 95 sena u 84 sena ħajjin u missieri m'għadux magħna ma daw it-tzijiet għadhom ħajjin u s-sensazzjoni kbira tiegħi f'dan il-proċess ta' intervisti ma' dawn, per eżempju ma' dawn it-tzijiet, speċjalment ma' dawn it-tzijiet u anki ma' ommi, hija sensazzjoni li letteralment ma nafx minn fejn se nibda. U ommi kontinwament, is-ommi għandha xi fuq 70 sena, sewwa twildet fit-43. Kontinwament tirrakkonta li affarijiet u dik il-ħaġa li semmejt inti Toni, speċi tgħid, isma' din ħaġa jaf qaliti li darba u missa tarġa' tgħidili għax mhux se nsaqsija, għax mhux se nfakkara fuqha, għax mhux se tiġiha frasa dak il-ħin. Allura din sensazzjoni kbira ħafna li għandi bħalissa li ma nafx minn fejn se nibda. U jekk se nintervista kemm il-ġurnal, pereżempju Marlin dejjem tajt meta tintervista xi ħadd trid tmur 3 darbiet. 3 darbiet trid tmur fost l-oħrajn. Imma anki għaliex
kultant jgħidulek affarijiet għax imbagħad il-proċessar ta' dawk l-intervisti, kultant jgħidulek affarijiet li għalik mhux importanti. Jew almenu inti taf li kollox huwa importanti, imma ma jistax ikun tagħti l-istess importanza lil kollox. Mbagħad tinduna sena, sentej, 3 snin wara, illi dak id-dettall sar verament sinifikattiv għalik. U jiddispeċini għal-mewt, per eżempju, li mindu mitmissiri, jiddispeċini għal-mewt li hemm ħafna affarijiet li ma saqsejtux. Jew kien hemm affarijiet li għalli u jiena ma ftakartomx sew. Aħseb wara jekk inkun intervistajt il-persuna u forsi jkun hemm mistoqsija li ma saqsejtix. Għalhekk il-kwistjoni ħanieqa, il-kwistjoni tal-metodu ta' kif tintervista, għalija kwistjoni verament importanti. Waħda mill-intervisti li saret mazzijiet tal-familja tiegħi għamilha Raymond John li jagħmel dawn l-intervisti, għandu ħafna minn dawn l-intervisti ma' anzjani u Ray għandu metodu pjuttost strutturat ħafna fil-fatt ta' kif jagħmel l-intervista. X'jisimha ommok, x'jismu missierek, fejn fejnhom, eċetera, eċetera. Simili għal x'jagħmel Mark Caruana pereżempju l-Awstralja jew inkella anka kif jaħdem anka John Kirkhope ħafna drabi, li ma jidrim. Lili, anzi, jiena jekk tippermetti li fakkartni f'punt li nixtieq li anka nagħlaq bih. Ma nixtieqx illi nagħti l-impressjoni illi l-istejjer orali huma xi ħaġa li għandha tiġi monopolizzata minn nies illi naħsbu li għandhom storja xi jgħidu. Naħseb illi kulħadd għandu storja xi jgħid. U anka dan huwa punt interessanti li anka jinqabad fil-retorika użata fil-manifest elettorali, fej dwar l-istejjer tal-poplu, qed nitkellmu dwar il-memorja kollettiva nazzjonali hawnhekk. Ġifieri jiena jinteressani nisma' dwar l-opra u t-teatru Real, mhux biss mingħand Pawlu Għaxa, imma anke mingħand min kien sempliċement qatt ma daħal fih dan u għaliex qatt ma daħal fih u x'kienu ħsibijiet tiegħu dwar x'kien jiġri hemmhekk. F'dak is-sens qiegħed ngħid. Nirringrazzjakom ħafna u nittama li ikomplu dawn it-taħdidiet blan illi mhux biss nitkellmu dwar dawn l-affarijiet u nkomplu ħana stess it-tradizzjoni orali, imma anke biex nikkonkretizzaw ċertu affarijiet li naraw li forsi jistgħu jtejbu l-qagħda tagħna. Grazzi.